darek l-asfur jammar u t-tafa tibni l-bejta taħħa tantiħor mistken bdejn altarek mulej sultan u għallatijek ken jaziz għaddar tijek mulej alla tas-sema ruħi tinfena u kixenna għat-tempju tijek u Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixxelkom l-għodwa tajba, inġbarna biex niċċelebraw l-Ewkaristija l-lum it-8 ta' frar tista' ssir it-tifkira ta' Santa Giuseppina Bakita, Verġnej. Ħanaqralkom ftit dettalji fuq il-ħajja tagħha. Santa Giuseppina Bakita twieldet fis-sena 1868 f'Darfur fis-Sudan, l-Afrika. Fit-tfulita ġiet mibjuwa bosta drabi bħala l-sira u batiet ħafna. Infdiet mill-jasar u marret tgħix Venezja. Tamdet u naqdet mas-sorijiet Kanussjani tal-Karità u għaddiet il-bqija ta' ħajjita fil-belt ta' Skio, qrib Viċenza, f'ħidmiet umli fil-kċina, mal-bieb u fis-sagristija, minn fejn kisbet fama ta' qdusija. Mietet fis-sena 1947. Xi snin ilu eżis ħuti rajt film bit-Taljan tal-ħajja tal-Qaddisa u tas-sew laqatni. Minn hawnhekk nagħmel appell anke lil mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, t-televiżjoni u hekk biex dawn il-films ħajjiet tal-Qaddisejn juruhom għax huma inkredibbli u bit-Taljan sfortunatament ngħidlek sar jiġifieri forsi mhux kulħadd jista' jifhmu, imma huwa film sabiħ immens juri d-batija tal-għaġeb li għaddiet minnha dil mara. Kien għadha tifla tgħix fit-tribù l-Afrika u x'hekk jattakkhom tribù ieħor joqtol il-ġenituri tagħha lilha jisirquha, jibdew ibijewha bħala skjava minn għalem, tkun sfruttata b'kull mod u mbagħad xtra wieħed negozjant Taljan li ma kienx jirrispettata xi dinja imma hekk ġiet kuntatt imbagħad mas-sorijiet u l-kappillan tar-raħalena immens u spiċċat soru din u għexet ħajja qaddisa tas-sew tal-għaġeb li impressjonani inkredibilment fil-ħajja il-qaddisa żisħuti li minkejja li batit ħafna u kien hemm min uża kull mod biex jagħmlilha ħsara żisħuti. Mhux tal-li ma mtlix bl-imrar u bil-mibeda u bil-rabja, tal-li donna talmet iktar tħobb. U xekk, u allura nitolbu bl-interċessjoni ta' din il-mara qaddisa żisħuti għalina llum fejn donnu aħna morna l-estrem ieħor. Donnu sirna poplu mill-rabja li għal kull ħaġa ta' xejn lesti jtejra l-ajru u xekk. U biex jagħmel ħsara. U għalhekk żisħuti jew nitolbu biex il-mulej jagħtina dik il-paċi tal-qalb li kellha dil-qaddisa. Dik il-paċi tal-qalb li jista' jagħtiha bis-suq. Dik il-paċi tal-qalb li ma nitilfuhiex anke meta xi ħadd jagħmlilna l-ħsara x'hemmhekk il-bravura, hemmhekk li nkunu nsara veri u li nagħtuha b'ġenerożità lill-oħrajn iżisħuti. Jew nitħejjew għal dil-qudiesa billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu lil mulej jaħfrilna ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erbieħ ta' ħutna Anġlu Mejlaq u Kalina u Joe Gliolo. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti mlejt bil-kotra tad-doni tas-sema lil Verġnej Santa Giuseppina Bakita
ħeġġiġna hawn fl-art bil-virtujiet tagħha biex nitennew magħha fil-ferħ ta' dejjem b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slatin. Ġara li meta Salamun kien imdaħħal sewwa fi żmien, in-nisa li kellu dawrulu tassew qalbu għal wara allat oħra, hekk li qalbu issa ma beqgħetx kollha kemm hi mal-mulej Alla tiegħu, bħalma kienet qalb David missieru. Salamun beda jqim lill-Astoret, alla tan-nies ta' Sidon, u lil Milkom li idolu mistkerraħ li kienu jqimuh in-nies ta' Ammon. Din l-imġiba ta' Salamun li ma baqax ħaġa waħda mal-mulej sal-aħħar li l-mulej xejn ma uġbitu. Kemm kien xorta oħra David missieru. Imbagħad Salamun bena fuq l-għolja bis-swid Ġerusalem santwarju lil Kemos, l-għajb ta' Moab, u lil Molok, l-għajb tal-Ammorin. U hekk għamel għan-nisa l-oħra kollha barranin li kienu jaħarqu l-inċens u joffru s-sakrifiċċji lil Allathom. Il-mulej kien issa inkurlat għal Salamun talli ħalla qalbu tinfiret minn miegħu wara li dan Alla ta' Iżrael kien ġa derlu darbtejn u issieħ biex ma jmux wara allat oħra. Iżda Salamun ma qaċa twissijiet li l-mulej kien għamillu. U għalhekk qal il-mulej lil Salamun: la darba ġibt ruħek hekk u ma ħaresx il-patt tiegħi u l-liġijiet li tajtek int ma ħaristhomx, jien se naħtaf u nċarrat is-saltna minn fuqek u nagħtiha lil wieħed li hu għaddej tiegħek. Imma minħabba f'David missierek din il-ħaġa ma nagħmilhiex fi żmienek. Minit ibnek naħtaf is-saltna, iżda ma naħtafilekx kollha kemm hi. Ikun hemm tribù wieħed biss li lil-ibnek inħallihulu, kemm minħabba l-qaddej tiegħi David, kemm minħabba Ġerusalem li jiena għażilt. Il-kelma tal-mulej. Ftakar fija mulej f'imħabbtek għall-poplu. Ftakar fija mulej f'imħabbtek għall-poplu. Ħieni min jimxi bid-dritt, min jagħmel dejjem is-sewwa. Ftakar fija mulej f'imħabbtek għall-poplu tiegħek, aħseb fija bis-salvazzjoni tiegħek. Ftakar fija mulej f'imħabbtek għall-poplu. Huma tħaltu mal-ġnus u talmu d-drawwiet tagħhom, taw qima lill-idoli tagħhom li saru bħal nassa għalihom. Ftakar fija mulej f'imħabbtek għall-poplu. Qatlu b'sakrifiċċji li xjaten lil uliedhom subien u bniet, għalhekk inkorla l-mulej għall-poplu tiegħu u stmell il-wirt tiegħu. Ftakar fija mulej f'imħabbtek għall-poplu. Alleluja, alleluja, alleluja. Ilqgħu bil-ħlewwa il-kelma imwaħla fikom li tista' ssalvalkom ruħkom. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu mar fl-inħawi tal-belt ta' Tejr, daħal joqgħod f'dar u ried li ħadd ma jsir jaf. Iżda ma setax ikun li jinħeba, għax malar semet bih waħda mara li kellha lil binta maħkuma minn spiritu ħażin u marret tinxteħet f'riġleħ. Issa din il-mara kienet Griega, Siro-Feniċja min nisel tagħha. Bdiet mela titolbu biex ikeċċi x-xitan minn ġobinta u qalilha: l-ewwel ħajjiġbgħu l-uljiet għax mhux sewwa tieħu l-ħobż tal-uljiet u tixħtu lill-ġriewi. Iżda wieġbitu qaltlu: ekku mulej, imma taħt il-mejda l-ġriewi wkoll
jieklu l-frak mill-ħobs ta' tfal. Imbagħad qalilha għal din il-kelma li jgħid mur, ix-xitan ħareġ minn bintek. U x'immarret id-dar sabet it-tifla mimduda u x-xitan kien ħareġ minnha. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Noqogħdu bil-qiegħda kif ġobkom naqsam magħkom ħsieb qasir. Kemm fihom eżis ħuti il-proverbji Maltejn li għandna fihom kbir ta' pereżempju meta ngħidu u x'hekk għid li ma min tagħmilha u ngħidlek x'int jew għamilha ma tzopp u feluq is-sena issir zopp bħalu. Kemm hu veru smajtu l-istorja ta' Salamon. L-iktar bniedem għaref forsi li qatt rat id-dinja u x'hekk. Għaref moti minn Alla dan. Ma dan beda dak iż-żmien sfortunatament kien għad m'hemmx dik ngħidula l-monogamija, għad li Alla fil-bidu ħalqhom raġel wieħed u mara waħda u x'hekk. U rrid li r-rabta tkun bejn raġel u mara u x'hekk. Raġel wieħed u mara waħda. Kienet daħlet id-drawwa li nsejħula tal-poligamija. Ġifi dan għax kien sinjur kellu ħafna nisa, Salamon. U x'hekk u fost in-nisa tiegħu kien hemm ħafna nisa pagani u biex jogħġobhom beda jadura l-allat pagani u saħansitra bnielhom it-tempji lill-allat pagani. Salamon, l-erf ta' Salamon, eżis ħuti, waqa' daqshekk fil-baxx. U infatti Alla u rieħ fl-aħħar li mhux tal-li ma kien xejn kuntent bih tal-li s-saltna tiegħu kienet se tinqasam fi tnejn wara hekk ġarata. U liedu tnejn minnhom qasmu s-saltna, waħda dik is-saltna ta' fuq li żammet l-isem ta' Iżrael bil-kapitali Samarija u s-saltna t'isfel Ġuda jew Ġudea tribu wieħed biss bil-kapitali Ġerusalemm. U s-saltna ta' fuq imbagħad fis-sena 333, skużawni, 733 qabel Kristu kienet attakkata mill-Asserjani u spiċċat fix-xejn. Jiġifieri s-saltna li kellu Salamon kellha tispiċċa l-biċċa kbira tagħha fix-xejn. Eżis ħuti dan biex jurina kemm importanti li niftħu għajnejna ta' mhux nibżgħu minn l-oħrajn ta' ma li jkollok ċerta ħbiberija ma' ċerta nies li forsi jagħtuk dejjem ideat li huma kontra l-Evanġelju u kontra Ġesu se taffettwak. U l wieħed irid joqgħod ħafna attent, eżis ħuti. Għalhekk San George Preka kien ħobb jgħid ukoll xortik minn ħbiebek, u hekk hu xortik minn ħbiebek. Il-Vanġelu tal-lum eżis ħuti kelma żgħira mhux Vanġelu faċli. Mela tiġdi l-mara Siro-Feniċja, Griega Siro-Feniċja ġifieri pagana, u tersa quddiem Ġesu titolbu jfejqilha lill-binta. U Ġesu jweġġibha b'mod li jista' jħawwadna. Għalilha mhux sewwa tieħu il-ħobs tal-ulied biex tagħtih lill-ġriew u x'rid jgħidilha. Rid jgħidilha jien ġejt l-ewwel qalu li qed Iżrael hekk ta' jiġifieri l-ewwel li kienu msejħin għas-salvazzjoni kienu l-poplu ta' Iżrael. Mhux biss, eżis ħuti, mhux biss. Però Ġesu jista' jkun ukoll x'aktarx li qabad il-mentalità ludija li kienet ħares b'mod dispreġġattiv ħafna lejn il-pagani. Infatti kienu jsejħulhom klieb, interessanti ġriewa u klieb. Kienu jsejħulhom il-klieb, mhux il-klieb għandna nħobbuhom, imma kienu jsejħulhom klieb mod biex ibaxxuhom lil barranin. U Ġesu jgħidilha hekk mhux sewwa tieħu l-ħobs tal-ulied u teħ il-ġriew u jifhemitha din. Però baqgħet temmen f'Ġesu, għaltu veru mulej, għaltu mal-ġriewi illaqtu l-frak u xekk mill-art li jaqam il-mejda tas-sidien jew tal-ulied u xekk. Rrid jgħidilha il-ġriew mhix esklużi u xekk aħna l-pagani maħniex esklużi. Rrid tgħidlu mis-salvazzjoni. Infatti Ġesu din urija ħafna drabi u xekk li ġie biex jisalva lil kulħadd. Infatti qabel tela s-sema. U xekk, xejdilhom l-apostoli morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba lil ħolqien kollu. Mela x'aktar Ġesu hawnhekk x'għamel jaqbad il-mentalità tal-Lut bħal tifel minn ideħ. Forsi anke minħabba l-apostli li kien hemm. U din mentalità bil-mod il-mod imexxija lejn l-apertura lejn kulħadd. Infatti Ġesu jfejjaq lill-binta jgħidilha qal din il-kelma li qed tmur ix-xitan ħareġ minn bintek. Eżis ħuti hija ċara ħafna fl-Evanġelju. Ġesu jrid isalva lil kulħadd. M'hemmx pagan,
m'hemmx dak u m'hemmx ieħor u m'hemmx l-oħra, ma Ġesu qalbu miftuħ għal kull bniedem u għalhekk nitolbu bil-qalb illum eżis ħutej biex Alla ħares qatt ma nkunux aħna ta' li neskludu anke bħala Knisja eżis ħutej. Eskludejna ħafna mis-salvazzjoni. Anke bħala individwi kultant wax dak hekk, wax l-ieħor hekk, wax l-oħra hekk. Alla dak ma jagħmluhomx dawk il-kalkoli eżis ħutej. Alla huwa missier ħanin li għalih aħna kollha kemm aħna wliedu u ħobna kollha kemm aħna u rrid isalva u wassal għall-imħabba tiegħu għax hekk tfisser is-salvazzjoni u hekk. Li aħna nidħlu fl-imħabba t'Alla li ngħixu ta' wliedu biex ġurnata waħda nkunu kollha bħal ulied madwar il-mejda tal-ġenituri tagħhom, nkunu madan Alla fil-mejda tas-saltna tiegħu ta' dejjem u hekk fil-mħabba fl-għaqda ta' bejnietna għal dejjem. Kjoġobkom bil-wieqfa. Alla jrid li l-bnedmin kollha igawdu l-frott tal-fidwa u jkunu meħlusa mill-ħażin. Konxi minn dan il-pjan tal-imħabba tal-Alla għalina nitolbu ngħidu kun mal-poplu tiegħek mulej. Kun sabiex il-Knisja taraf tħabbar l-Evanġilju ta' Kristu lil pagani ta' kull żmien. Nitolbu kun mal-poplu tiegħek sabiex l-Istat iħares id-dinjità tal-familja mibnija fuq l-imħabba bejn raġel u mara u biex l-ulied ma jiġu qatt imċaħda mill-imħabba tal-ġenituri tagħhom. Nitolbu plutijek mulej sabiex dawk kutna li huma maħkumin mix-xitan jew il-siera ta' dnub jiksbu l-ħelsien fisem il-mulej Ġesu. Nitolbu kun mal-poplu tiegħek mulej sabiex itqarbina li se nagħmlu tħeġġiġna fil-qadi tagħna lejn is-sewwa u l-ġustizzja u l-imħabba. Nitolbu kun u bl-interċessjoni ta' Santa Giuseppina Bakita dil-qaddisa li qegħdin nagħmlu l-festa tagħha llum. Nitolbu għal dawk li qed ibatu mod speċjali dbatija li jikkawżaw ilhom bnedmin oħra xi ħaġa li Alla ma jridiex assolutament ma sfortunatament kemm tiġri. Biex l-ewwel nett min qed jagħmel din l-inġustizzja jaraf id-dnub tiegħu u l-iżbal tiegħu jieqaf biex min qed isofrija ma jaqtax qalbu u hekk. U hekk ma jaqtax qalbu jiġġieled għad-drittijiet tiegħu bir-rispett u bl-imħabba u fuq kollox ikollu fiduċja f'Alla. Nitolbu kun mal-poplu tiegħek mulej u minn qalbna nkompli nitolbu għax-xita nafdaw dit-talba f'idejnhom tagħna ta' pinu u hekk il-bdiewa jifhmuni kemm kienet nieqsa mix-xita din is-seta sena kemm għandna bżonn nitolbu għax-xita. Nitolbu wkoll għal paċi fid-dinja. Id-dinja tagħna b'tant mimlija b'tant inkwiet u inġustizzja jekk Santa Giuseppina Bakita turina. Għaliex tant inġustizzja fid-dinja. Mulej kun int li tiftaħ għajnejn il-bnedmin biex jarfu jiqrdu l-inġustizzji tal-gwerr u tal-faqar mid-dinja. Min qalbna nsemmu l-semmija kollha hekk li jieħdu sehem il-Qudiesa permezz tat-televiżjoni u ta' mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali ma ninsew qatt l-anzjani ħutna lill-morda u hekk il-persuni b'diżabilità dawk li għaddejjin minn xi mument diffiċli fil-ħajja bħal mart mentali u mument ta' dlam. Nitolbu għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli fil-missjoni qiebsa u hekk li l-mulej jafdalhom f'idejhom biex jaraw il-Ġesu fil-persuni li jaqdu. Nitolbu wkoll għal dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom. Fi skiet noffru lil mulej it-talba tagħna. Missier li tista' kollox, li rid tissieħeb lil bniedem fil-ħajja tiegħek ta' Alla. Għat-talb u l-interċessjoni ta' Santa Giuseppina Bakita isma' t-talbit tagħna u għamil li ħajjitna tkun tirrifletti l-għaqda u l-imħabba tiegħek li mal-Iben u mal-Ispiritu Santu tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem bil-misteru tal-ilma u l-bejt konna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna
fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek, frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel Mulej li tkun taġit għalina din l-offerta li qegħdin nagħmlulek biex nitnatfu mill-modi tagħna u fuq l-eżempju tal-Verġni Santa Giuseppina Bakita niġġeddu nitqawwew għal ħajja tas-sema bi Kristu siedna. Il-Mulej magħkom, nerfew lubna l fuq, niżru ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li kkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna tas-smewijiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija terġa' ssejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bijhom iżżejnu fit-tiġrid tad-dinja bi Kristu siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewwient Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali nitolbu llum għall-erbieħ ta' ħutna Anġlu Mejla u Kalina u Joe Griolo. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u Tagħna Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp,
mal-Apostli, Santa Giuseppina Bakita u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti Santa Giuseppina Bakita tallimna il-qawwa tal-imħabba taw tal-maħfra. Bħalma tistgħu timmaġinaw kienet mara ta' ġilda skura u xekk mis-Sudan, l-Afrika, u meta ġabuha l-Ewropa dak iż-żmien ma tantx sabet minn aċċettaha l-bidu ta' ftit kienu dawk li aċċettawha, però hi għal dak kollu li kienet tirċievi kienet taf twieġeb mod wieħed biss. L-imħabba, il-maħfra, il-ħlewwa. U rebħet il-qlub ta' kulħadd. Hekk qed turina li sal-lum il-vuċi tagħha, is-sempliċità tagħha xterdet mad-dinja kollha. Nitolbu bl-interċessjoni tal-Qaddisa għal paċi, għal rispett, għal maħfra. Biex nifhmu lil mulej irridna nkunu familja waħda. Biex nifhmu lil paċi tal-qalb insibuha kien nħobbu lil xulxejn, nirrispettaw lil xulxejn, knaħfru lil xulxejn. Il-bqija jista' jkunna bwietna mimlija u qalbna tkun vojta. Eżis ħuti, qalbna tkun mimlija bl-imrar. Ngħixu ħajja ta' dwejjaq. Ma nkunux kapaċi nħobbu, nirrispettaw u naħfru lil xulxin. Ejja ngħidu dik it-talba l-allimna Ġesu, it-talba tal-familja talla. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jien trid fija, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħanjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. If to welcome
Ngħidulu grazzi bil-qalb lil Mulej Jeżus Ħuti għal din l-Ewkaristija nqummu l-wieqfa. Ngħidu bil-qalb grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Itqarbina mqazza bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdieni Mulej, toftomna mill-ħwejjeġ kollha li jgħaddu biex fuq l-eżempju tal-Verġni Santa Giuseppina Bakita inħobbuk dejjem iżjed b'imħabba safja fuq l-art u naslu flena bla tmiem tad-dera tiegħek fis-sema bi Kristu Sidna. Ħanejdu flimkien tliet Ave Marijiet fġieħ it-tliet ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar, nofruhom b'mod speċjali u xekk għax-xita, għall-paċi fid-dinja, biex Alla jrid l-erba' li ġejjin nibdew ir-randan li ġej jkun ta' bilħaq żmien ta' grazzja għal kulħadd. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif did-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom, ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna